Il-Partit Nazzjonalista ppreżenta 20 proposta konkreta favur aktar servizzi lid-dijabetiċi għal kwalità ta' ħajja aħjar u biex titwaqqaf iż-żieda fl-inċidenza tad-dijabete li qiegħda dejjem tiżdied. Id-dokument bil-proposti konkreti dwar id-dijabete kien ippreżentat waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Partit Nazzjonalista u jinkludi 4 temi: il-prevenzjoni, servizzi tal-aqwa kwalità, ir-riċerka u tmexxija tajba fil-qasam tad-dijabete. Il-proposti jinkludu żieda ta' diabetes nurses fil-komunità, jingħataw continuous glucose monitors kemm lit-tfal u lill-adulti, jiżdiedu mediċini importanti għad-dijabetiċi fil-formularju nazzjonali li jkun hemm servizz ta' screening fis-saqajn b'mod strutturat, aktar dietitians fil-klinika tad-dijabete, aktar investiment fir-riċerka u evalwazzjoni tal-Istrateġija Nazzjonali tad-Dijabete. Il-kellim tal-oppożizzjoni dwar id-dijabete Mario Gallia qal il-Partit Nazzjonalista ilu għaddej b'kampanja u jagħmel pressjoni biex il-Gvern jagħti continuous blood glucose monitors. Il-Gvern fl-aħħar iċċaqlaq u qal li se jtihom lit-tfal iżda sfortunatament sal-lum baqa' m'għathom xejn. U qal li l-istudji xjentifiċi juru li d-diabetes specialist nurses jistgħu jgħinu biex tonqos ir-rata tal-amputazzjonijiet li għadhom għoljin u jnaqsu l-bżonn li l-pazjenti jkollhom bżonn jidħlu l-isptar. L-ispiża totali tad-diabete fid-dinja sas-sena 2030 se titla' għal 2.5 trillion. Ara minn hekk kif tafu diabete tħallej tikkontribwixxi għal att tal-imwiet imma anke għal att ta' diżabilità minħabba rata għolja ta' amputations. L-MP u kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Francis Zambiddimek spjega wkoll dwar il-bżonn li jkun hemm reġistru estensiv tad-dijabete li jinkludi l-pazjenti kollha. Dan huwa kruċjali biex jittieħdu deċiżjonijiet mill-professjonisti, mir-riċerkaturi u mill-politiċi bbażata fuq informazzjoni korretta. U qal li fl-aħħar sentejn għamel bosta appelli lill-Gvern u kien biss wara dawn l-appelli persistenti li l-Gvern waqqaf il-Kumitat Parlamentari fuq id-Dijabete daħħal Diabetes Nurse f'Għawdex u qal li se jipprovdi CGM b'xejn lit-tfal għalkemm din il-wiegħda baqgħet ma twettqitx. Għandna naqblu li ma nistgħux f'dan il-qasam ma nipprovdux ukoll dak li hu l-aħjar għaliex meta Gvern ma jinvestix bl-aktar mod assolut f'dan il-qasam ifisser li nkunu qed nittrattaw ħażin nies li huma vulnerabbli f'dal-każ il-pazjenti. Għalli pazjenti u spiżjara kienu qed jilmentaw dwar il-makni ġodda li l-Gvern qassam fl-aħħar xhur lid-dijabetiċi hekk kif dawn bdew jimmarkaw livelli għoljin jew tiġilhom il-ħsara malajr. Dan waqt li l-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Michael Merċiqa qal li l-Maltin u l-Awċin għadhom qed jaffaċċjaw mart u mwiet kawża tad-dijabete u mart ieħor. Marda tad-dijabete hija marda li tolqot diversi ċittadini Maltin u Awċin. Din tiġi ovvjament kif smajna tiġi mill-istili tal-ħajja li ngħixu b'dak li niklu, b'dak li nkunu qed ngħixu l-ambjent ta' madwarna, però ovvjament ukoll hemm responsabilità kbira għall-Gvern Soċjalista biex tingħata l-għajnuna. L-MPs li se jiġu eletti għal Partit Nazzjonalista jinsabu kommessi bil-proposti fil-manifest elettorali sabiex fost l-oħrajn ikun hemm skambju ta' informazzjoni bejn l-istati membri biex jindirizzaw sfidi fil-qasam tas-saħħa, inkluż l-użu ta' reġistri tad-dijabete. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll Remigio Bartolo u Charles Selvaggi, kandidati għall-elezzjoni lokali f'Ħattartu l-Imsida rispettivament.